Hemm bżonn ta' monitoraġġ effettiv u implementazzjoni ta' miżuri marbuta mal-iżvilupp sostenibbli sabiex il-liġi dwar l-iżvilupp sostenibbli tingħata l-ħajja u tinftiehem minn kulħadd. Għalhekk il-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima bħalissa qiegħed jaħdem fuq business plan biex dan iseħħ. Dan ħabbru l-Ministru Leo Brincat f'laqgħa mal-membri tal-Kummissjoni Gwardjana għall-Ġenerazzjonijiet Futuri u mal-membri tan-Netwerk dwar Żvilupp Sostenibbli. Huwa saħaq li qabel xejn trid tkun l-amministrazzjoni stess li tagħti eżempju tajjeb fis-settur tal-iżvilupp sostenibbli, settur li jinkludi mhux biss l-ambjent iżda wkoll l-ekonomija u żvilupp soċjali. Huwa għalhekk li l-Ministeru għandu jservi wkoll ta' koordinatur u katalista f'dan il-proċess ta' monitoraġġ u implementazzjoni. Leo Brincat irrefera għal laqgħa li kellu mas-segretarji permanenti kollha, dan għaliex il-liġi għall-iżvilupp sostenibbli tipprovdi li kull Ministeru għandu jaħtar persuna responsabbli għal ħidmiet marbuta mal-iżvilupp sostenibbli. Barra minn hekk fit-tmiem is-sena jrid jibda jiġi ppreżentat rapport annwali mill-Kummissjoni Gwardjana għall-Ġenerazzjonijiet Futuri u min-Netwerk dwar Żvilupp Sostenibbli quddiem il-Parlament kif ukoll jiġi diskuss l-iżvilupp sostenibbli. Il-Ministru Brincat saħaq li fil-proċess tal-iżvilupp sostenibbli hemm bżonn ta' diċentralizzazzjoni u b'hekk is-soċjetà ċivili tkun involuta wkoll permezz tal-kunsilli lokali. Il-Ministru Brincat inkoraġġixxa lill-Kummissjoni Gwardjana għall-Ġenerazzjonijiet Futuri u lin-Netwerk dwar Żvilupp Sostenibbli sabiex joffru ideat konkreti dwar kif tista' tiġi mfassla strateġija ċara dwar l-iżvilupp sostenibbli. Iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Gwardjana għall-Ġenerazzjonijiet Futuri, Michael Zammit Kutajjar, saħaq li hemm bżonn li jsir rendi kont ta' dak li sar u ma sarx mill-Istrateġija l-Iżvilupp Sostenibbli 2006. Min-naħa tiegħu Alfred Quintano li huwa Chairperson tan-Netwerk dwar Żvilupp Sostenibbli tenna li hemm bżonn jinħoloq bilanċ bejn l-ambjent, l-iżvilupp soċjali u l-ekonomija li kollha jagħmlu parti minn żvilupp sostenibbli.